Welcome to another talk in the series Circuits Talk of Circuits 2020. Thanks to everyone who is following our activities of Circuits this year. As you know, this year we have a newly supported edition by the Arts Council and also by Spazio Creative and the German Multi-Circle. We are braving COVID-19. We have a festival going on, possibly one of the few festivals, if not the only festival on the island. And as usually, we combine activities, performances, workshops, and also talks. And today I'm gonna switch a bit between the English and Maltese, but I'm gonna go back to our mother tongue so that we can talk about a very interesting topic. Natikom merba għal Circuits 2020, il-sena edina u f'nofs il-pandemija f'loqs COVID bil-festival tagħna u edin ukoll din il-ġimgħa ta' diskussjonijiet li l-bira kenna fuq il-lifing tas-saħħa fis-smieħ. Se jkollna diskussjoni fuq il-copyright, se jkollna diskussjoni fuq l-istorja tal-mużika elettronika f'Malta. U llum ħajkun diskussjoni verament interessanti ma' Howard Keith Debono fuq ir-rappreżentanza tal-artisti u d-dinja tal-entertainment fil-komunità u ovvjament mal-imsieħba soċjali. Howard, l-istorja tiegħi ma' Howard mur żmien pjuttost mhux ħażin issa, forsi għal minn ma jafx aħna jiena u Frank bħala duo blank l-ewwel ma ffurmajna bħala sem duo blank improprja meta konna fl-studio ma' Howard u ma' Limestone kik fi żminijiet differenti mill-lum, però żminijiet sbieħ ukoll, ekku. U Howard ovvjament rajtek dejjem tivolvi minn band member għal producer għal recorder għal mbagħad biex ngħidu hekk minn engineer tmur doing your own thing, Jagged House, u mbagħad kopajna nikkollaboraw. Ekku. U ovvjament issa għandek daqsxejn piece mhux ħażin, Howard, u ġvera. Ecco, grazie Edwin tal-istadina. Welcome to all the listeners. I've been told that we'll be speaking Maltese and occasionally we'll be speaking in English as well. Din hija inizjattiva vera sabiħa, vera tajba u naħseb li huwa pjattaforma ideali anke f'da żminijiet biex nwessaw u anke nwaslu il-messaġġ tagħna tal-industrija. Kif għad tajjeb inti, għadinaw biex niddiskutu l-MEIA, li bazzikament it stands for Malta Entertainment and Arts, Entertainment Industry and Arts Association. And l-association ġiet imwafqa, il-fondazzjoni tagħha setup f'April Mejju. Imma uffiċjali l-ewwel AGM uffiċjali u l-ura jagħmilha b'mod uffiċjali fl-Ulju. L-aħħar ta' Luli, ġbir ma tantx għandna u ma waqafniex. Ma waqafniex. L-enerġija tagħna hija primarjament ġiet meħuda kollha mill-pandemija. Imma hemm ħafna affarijiet interessanti li diskutu. Jekk niddiskuta nagħtu daqsxejn iktar forsi spjegazzjoni mhix ix tikkonsisti l-MEIA. Naf li l-MEIA ovvjament meta qed ngħidu l-industrija tal-entertainment u l-industrija tal-arti. U aħna ovvjament Electronic Music Malta tista' tgħid qegħdin eżatt fil-borderline bejn ix-xena tal-mużika elettronika tal-entertainment u mbagħad l-element tal-mużika meta jaqleb għall-arti. Ħanibdew bil-ewwel domanda, Howard, dawk il-kurrenti tal-entertainment u tal-arts kultant huma kurrenti pjuttost distanti minn xuxin, kultant jersqu lejn xuxin, kultant ikunu jitfid. U naħseb daqs din l-opportunità qatt ma kien hawn sitwazzjoni fejn jistgħu jkunu hand in hand. Ekku, qed tgħid sew, fil-passat ġieli kien hemm attentati li jsiru tip ta' associations. Ir-realtajiet urew li meta tiżola ruħek minħatt ieħor għal xi raġuni ma tkunx daqshekk effettiva. Jiena ħassejt il-bżonn li għandna naqdu s-setturi kollha. U waħda mir-raġunijiet primarja kienet li aħna jkollna d-data kollu mingħand kulħadd, il-feedback mingħand kulħadd u l-approach tagħna tkun holistika wkoll. Ħalli għan-nuqqasijiet fej l-awtorijiet ma jarfux u anki ġiri anki il-pubbliku in ġenerali ma jarafx l-eżiġenzi u l-affarijiet li huma bżonn juża għal dan is-settur inwaslu hom vuċi waħda.
is-setturi kollha aħna identifajnihom bħala 10. Għandek mużika, teatru, meta ngħidu mużika biex nagħmlu ċara. Qegħdin nitkellmu kull tip ta' ġanr. Basta tip minn subculture sa l-iktar ħaġa kummerċjali li teżisti. Għandek il-mużika, teatru, fashion, għandek il-film and TV, is-sfin. Mbagħad żidna ħames oħra li chairpersons tagħhom ħanħabruhom fil-GM li jmiss. U dak huwa l-entertainment venues, jiġifieri il-postijiet tad-divertiment fejn isiru, il-venues, etc. etc. Għandek visual arts, how to say, il-technical suppliers u l-service providers, vera importanti, għax dik. Il-backbone tista' tgħid ta' kollox. Eżatt, eżattament. Għanna il-events, so il-festivals, festivals, ġifieri bħala events, events as a whole. U naħseb nżejċu wieħed, jekk niftakar nerġa' nsemmi aktar tard. M'għandniex ngħidu il-website tal-MEIA hija dejjem tkun up to date u l-Facebook. www.mei.it. Eżatt. Howard, ovvjament meta seħħet il-pandemija. Sorry, l-arts education, scusa. L-arts education. L-arts education hija huwa settur vera importanti li bħalissa kien eżatt fil-qofol għax meta fetħu l-iskejjel kellna bżonn noħorġu protocols aħna wkoll sewwa minni office flimkien ma' Departament ta' Saħħa. Ma tkellmu ktar fid-dettall iktar tard. Ekku, Howard, ħalli nibdew l-ewwel pass. Meta għandek għax aħna ovvjament bħala da volontarja u koll nitkellmu ħafna dialogaw ma' produtturi u koll nwasslu aħna membri fl-MEIA nippruvaw nwasslu wkoll ma' dawk li huma l-individwi li jkunu qegħdin fix-xena tal-mużika elettronika ovvjament u jkunu qegħdin ifittxu informazzjoni. Bħala MEIA u ovvjament is-sitwazzjoni tal-pandemija li għaddejja bħalissa. X'inhu ma-challenges li sibna? Ovvjament il-formazzjoni tal-MEIA kienet strumentali biex għalmen wessem vuċi waħda. X'inhu ma dawn il-barriers li rridu nitilgħu qed naraw setturi qed jiġu supportjati, qed naraw setturi varji dejjem jitolbu support finanzjarju u ovvjament dan is-settur ukoll. Ara waħda mir-raġunijiet għalfejn jiena ħankun onest, ħanitfa' swaba ħanippuntom lejna. Aħna pal-industrija ma minnix kif għamlu is-settur tal-bini, kif għamlu s-settur tal-hotels u tal-restaurants u l-imsieħba soċjali, etc. etc. Allura x'jiġri? Kull darba li kien jasal il-budget, daw iħabtu l-bib tal-gvern u jgħidu l isma' hekk hekk hekk. Jon kellha għal xi problema pal-pandemija kif rajna. Isabtu saqajhom u jgħidu isma' għax qed imbagħtu. Allura li kien jiġri fis-setturi tagħna b'mod individwalment, kulħadd kien jaħseb għal rasu, kulħadd bl-aġendi tiegħu, kien ħażin, imma fir-realtà ma tminġix neċessarjament stampa holistika. U dik l-ewwel ħaġa li aħna rridna nittakiljaw li isma, aħna bħala entità, bħala assoċjazzjoni, issa għandna l-membri kollha li qed jappoġġjaw dil-association, biżekuttiv. Komitat l-eżekutiv li ġie elett fil-AGM u għandna wkoll komitat konsultattiv, advisory committee, li fih nifsu għandu wkoll sottokomitat. Waħda mill-affarijiet li jiena rrid nwassal bħala President hija l-association meta ħadd u jita kulħadd. U t-tieni ħaġa li rrid opinjonijiet u viżjonijiet differenti. Jiġifieri n-nut li jkollok sotto komitat li kulħadd jaqbel fuq kollox. Biex aħna mpinġu dik l-istampa reali li kif jiġri barra. U biex nirrispondik, waħda mill-affarijiet li l-ewwel challenge li kellna, waħda l-ewwel sfida li kellna, kienet li kellek is-sajf ġej lejna nfetħu il-bibien biex nistgħu nerġgħu noperaw, kellek setturi li kienu imwerwrin għall-iżbalji li setgħu jsiru fis-sajf. Is-setturi li normalment jippikjaw fis-sajf kienu ħerqana ma setgħux jistennew iktar biex joħorġu ħalli bdew joperaw. U bdejt qed irrealizza li l-attivitajiet, jiġri aħna fl-aħħar mill-aħħar huwa industrija tan-nies, mingħajr in-nies m'aħna xejn. Meta wasalna l-attivitajiet irrealizzajna li kien hemm kajos assolut.
Jiġifieri l-hekk hemm risk assessments, hekk hemm legal notices. F'sitwazzjoni bħal din naħseb dak kien l-ewwel żball kardinali li sar. U li kull żball li beda jsir beda jaffettwa l-industri b'mod differenti. Jiġifieri l-industri pereżempju tal-film and TV, ankun onest ngħid naħseb l-inqas li ġiet affettwata. Għaliex għax ix-xogħol viżiv u televiżiv għaddej sa ċertu punt. Ġie affettwat bil-mod fid-domino effect tiegħu. Per esempio, cinemas spiċċaw, bdew jispiċċaw minn kontenut. ċertu stazzjonijiet ta' televiżjoni spiċċaw minn kontenut għax inti meta m'għandekx il-producers qed jaħdmu jew il-crew mhux qed jintaqgħu minħabba stazzjonijiet, inti qed tispiċċaw b'nuqqas ta' kontenut. U dik hija l-bażi ta' kollox, il-kontenut huwa kollox. Jiġifieri dik kienet l-ewwel sfida u l-ewwel sfida li lqajna kienet biex u make sure li hemm risk assessments li maħxa ma nitfgħux kulħadd f'kaffa waħda one size fits all. Imma naslu għal risk assessments li jatuna lo kif nisun operaw. Ma sport rammet għal leġi ma tħuġu għal una. Ġara li ġara. Wieħed jista' jsib paralleli bejn dan li għandha l-MEIA u pajjiżi oħrajn. Fejn naf jiena bħal l-Ingilterra, bħal Ġermanja, fejn għandek l-industri u ma naħseb għandek ċertu entitajiet li jirrappreżentawhom. U f'dawn il-pajjiżi fejn jidħlu dawn l-entitajiet biex jagħmlu ovvjament jagħmlu l-parti tagħhom. Mela, aħna pal-Association MEIA, waħda mill-affarijiet li jridu nagħmlu parti mir-roadmap tagħna hija li jkunu recognized, rikonoxxuti ma' l-associations fid-dinja kollha. L-ewwel ħaġa. Jiġifieri li aħna nirruhom li aħna neżistu qegħdin hawn nirrappreżentaw l-industrija u biha nnifisha dik ħa nikkrejaw networks internazzjonali wkoll. Oltre minn dak kollu kif qed tgħid sewwa inti hija xi ħaġa li teżisti ħafna f'kull pajjiż, minn pajjiż żgħir Skandinavju sa l-Italja jew l-Ingilterra jew l-Iskozja, kollha għandhom l-associations tal-industrija huwa bżonn u biex tajjeb ngħid ukoll dan il-gvern irrikonoxxa li dik ħaġa tajba. Ma waqt li hija xi ħaġa tajba skont kollox jiddependi kemm ta' tiegħek lok biex i ir-rekomendazzjonijiet tagħha jiġu imħarsa u kemm fl-aħħar mill-aħħar naħseb jien ngħidulha kif inhi daqsxejn neqsin fil-narrativa pubblika li s-settur kreattiv huwa daqsxejn nieqes. Ħassin jiet fil-pandemija, smajni għad darba, darja darba, il-settur tagħna għad darba ma semma. Sew semma l-bini, semmaw l-hotels, semmaw daw, semmaw, kollox semmaw, l-industrija tagħna. Dik tirrifle, dik waħida tiġa torik kemm kien bżonn jus li jkun association biex aħna nxejru l-bandina ngħidu hi, aħna wedin ta' neġistu. U jekk mhux qed tagħmlu xejn dom nagħmlu xi ħaġa aħna. Jew kellha nagħmlu ħaġa flimkien. Imma li nibqgħu fi stat ta' li kulħadd jaħseb għal rasu għalih u xi ħadd jaf il-Ministru jħabbatlu l-bivujiet ħol li l-oħrek u li oħrek dik mhijiex professjonali, għandna jrid ikunu professjonali għax huwa settur li kif taf inti Edwin minnu verament passjonali għandu ħafna passjoni għal dan is-settur normalment jagħmel affarijiet b'mod professjonali nagħmluhom verament b'dedikazzjoni kbira. Però jekk dak imbagħad ma jirreflettix ġo aġir professjonali mal-awtoritajiet tneħilek daqsxejn mill-qalb. Ġifieri Howard, ġeneralment meta qabel jiġi preparat il-budget ikun hemm il-meetings mal-imsieħba soċjali. Naħseb din kienet forsi l-ewwel darba li b'xi mod beda l-ewwel parteċipazzjoni, però għandi nifhem li l-budget jibda jinħema ħafna qabel allura qisna kellna konna ferm daqsxejn il-moment mhux vera. Konna ferm tard. Però hekk irid nagħmel analoġija, irrisin qabbel ċertu pajjiżi oħra, xaru ma sarx. Meta faqqat il-pandemija f'Marzu, f'April, tajjeb, kollha ħabru pjan ta' rkupru, mhux nagħtik idea, mhux nagħtikom idea żgħira ta' ġifieri, l-Ingilterra 1.73 billion euros. Għas-settur tal-arti u d-divertiment. Li daw ukoll mhux kuntenti n-nies ta' settur qegħdin fit-toroq bħalissa jipprotestaw għaliex għax kien pjanat sa' Ottubru u issa għandhom bżonn estensjoni ta' aktar rkupru. Biex nagħtikom eżempju, aħna wieħed mill-ftit jew ma nafx bik l-unika pajjiż, imma wieħed mill-ftit pajjiżi li ma ħadna xejn. Zero, aqsa l-asel, nothing. Mela, regardless mill-budget, irrispettivament mill-budget,
rispett amendment mill-association, għawek qed niżnu. Kemm is-settru kreattiv fil-lingwaġġ politiku huwa importanti. Però tema mhuwiex. Mhux importanti. Għax kieku kien importanti, ma kienx hemm għalfejn ikollok budget jew association biex inti tirrealizza li da settur huwa l-unika l-ewwel settur li ntlaqat, l-aħħar li ħajibda jaħdem u l-aktar li ntlaqat. Il-figuri mhux aħna għadnihom, il-figuri huma uffiċjali maħruġin mill-NSO, jiġifieri iktar il-figuri tal-GVA tagħna hemm samrin mal-art. Meta tikkomperja mbagħad nieħdu pereżempju Q3, Q3 huwa s-sajf tagħna huwa l-peak sewwa, u tqablu ma' snin ta' qabel. Aħna l-iktar industrija li għamilna rkupru, ġifir l-iktar nipikjaw, ġifiri, mux aħna qot nħela unajt li aħna nikontribwixxu lura 7.9% għal GDP u da kollu, dejja jafu kulħadd hija ovvja. Imma jien l-dejja għani oltre mill-element ekonomiku, ġifiri mill-fatt li hija għalija ġennata li l-gvern jgħid jisma' hekk għandna settur li jkontribwixxi daw il-miljuni kollha madwar kwarta miljun kull quarter, right? U qiegħed fis-sad disastruż, da mhux qed jopera, dinja kollha qed jirreġixxu. Mela ejja nirreġixxu aħna wkoll. Fatt li ma sar xejn, dik tinkwetani mhux biss minn aspett ekonomiku, ma anke aspett kulturali. U dik tinkwetani ħafna. Jiġifieri il-lingwaġġ, in-narrattiva, il-mod kif inħarsu lej da settur kreattiv li huwa settur għaxej fraġili għandu kif inhi. Imma għadha l-aħħar tliet snin, kien sejjer tajjeb. Kien fi triqtu lej x'imkien tajjeb. Ejn ngħidu hekk, tfaddel. Affarijiet, imma għalmenu. Meta tqabbel Edwin huwa fejn inkwetat ħafna jiena. Meta tqabbel kif kien is-settur tagħna 30 sen ilu, il-miżin jagħmilek hekk. Dak iż-żmien kont mur tajt il-mammi u d-dadi jew xi ħadd jew ħbiebek isma' jiena dan ħadkun karriera tiegħi ta' jew jinfaqgħu jitqof wiċċek jew jibgħu dik tixxejjer l-hemm. Illum sfida ta' suċċessi li saru minn ċertu nies fil-privat, ix-xogħol kollu li għamilna l-koll aħna bħala komunità, inspirajna biżejjed nies li forsi daw jgħidu ħara, nista' naraħ bħala professjoni di, minn nista' ħares li jafgħu xi ħaġa oltre anki forsi bħala part-time imma part-time sot. U dik għenet biex usanna saw. Allura xajt, x'issa jiġri? Issa jiġri ħafna u nipprevedi li ħajġri. Ħal tilfu ħafna nies b'esperjenza, ħafna nies li ilhom hemm żmien, ħafna nies li għandhom ħafna x'joffru lej is-soċjetà u speċjalment in-nies li inaqdu magħna fil-komunità dal-aħħar xahar snin, li l-iktar fraġili minna. U daw jagħtu qalba. U jmorru jħabtu l-bib imbagħad jew ħajdipendi fuq l-istat għal sosten tal-istat, jew kellha għall-industri oħrajn. Dik ir-realtà. Infatti tagħmel wieħed jgħid li l-livell ta' kwalità ta' kwalunkwe biex ngħidu hekk avvenimenti u l-iskala tal-avvenimenti li kien qed ikun hawn f'Malta tista' tgħid kienet skala għolja ħafna. Allura meta wieħed jibda jara mbagħad il-futur hija ngħidu ħatad il-pandemija kelba bin irid u l-settur jibda jirkupra. Tajjeb li wieħed pereżempju joħloq xi tip ta' font li jkun manejjat min-naħa tal-MEIA biex wieħed qisu jkun insurance għal meta jekk kien għal xi ħaġa simili hawnhekk. Bla dubju aħna fil- Mhux qed nilbes il-maskra domandi tiegħek ukun qosra ma rrispost xejn twal tiegħi, skużani. Imma għandna distanza soċjali biżejjed m'għandix għalfejn. F'Ottubru, 27 Ottubru għandna extraordinary general meeting jiġri EGM li aħna ħanħabbru l-membri kollha li fih konna ħanduru nerġgħu l-miżuri tal-budget ħalli waħda mir-raġunijiet għalfejn ma rreaktjanix mill-ewwel għax kemm hemm ċertu miżuri overlapping. Ġifiri fis-settur tal-IT huwa xi ħaġa li aħna nistgħu jew settur diġitali bażikament nistgħu forsi nittepjaw fih. U hemm affarijiet oħra. Having said that, il-fatt li ma kienx hemm miżuri speċifiċi ta' rkupru għalina ħlif line vote wieħed ta' miljun euro, laqas tibda, qas tibda. U inti semmejt avveniment ta' ċertu kalibru, dak l-avvenimenti jiswew miljun u nofs miljun, ta' kważi ta' miljun, konna mhux wieħed jew tnejn ikonna minnhom fis-sena. Jiġri dik waħda torik kemm mhuwiex biżejjed. U l-fatt li aħna ftit nies jafuha, aħna s-settur tagħna huwa doppju ta' dak tal-industrija tal-construction u tal-building industry. Doppju. F'nies jaħsbu ta' sekk naf saħħet, ta' sekk aħna huwa industrija komplessa, ħafna nies,
madwar 5,000 ruħ li jiddependu minnu għaliex intaħħom, mhux settur żgħir. Allura aħna ma nistgħux nifhmu. Nistgħux nifhmu għalfejn ma kienx hawn il-kupru ta' dak it-tip. Ħlief li għal perċezzjoni forsi politika ġenerika, din mhix politika ta' kulur jew ieħor, din hija aħna xi ħaġa li uritna sena wara sena amministrazzjoni wara amministrazzjoni, dik ir-realtà. Imma il-fatt huwa li aħna minħabba li ma kienx hawn dal salvataġġ li aħna prevedejna jkun hawn, ovvjament kellna nintervjenu. U biex inħarsu lej il-futur, meta qegħdin ngħidu allura jekk għandux ikun hemm fond għall-MEIA, mhux hekk biss, tal-MEIA aħna nħossu l-MEIA għandha jkoll membri tagħha f'ċertu boards. Okay, kif jiġi mela biex aħna anki fil-Broadcasting Authority. Di xi ħaġa li aħna ħu fil-Copyright Board ukoll. Ma aħna l-professjonisti ma jistax ikollna nies li ma jkunux jafu eżattament kif nil-operat tagħna, ma jistax ikun li tibqa' tiġri dawn. Ġri jiena nieħu minni qatt ma ħassejt il-bżonn li għandi ħares lejn l-istat mejn il-gvern. Għaliex? Dejjem kelli modell li jaħdem li bej tħares lej il-gate money tan-nies, bej li inti tikkrea kontenut forsi jiġri sostenut jew le mill-investiment privat jew kellha investiment ta' kumpaniji privati fis-settru privat. U xi funds l-ewwel hemm, però truthfully qatt ma kellna bżonn, missa hawn bżonn enormi. Allura iva, waħda mill-affarijiet li ħanrekomandu xi ħaġa li naħsbu li hija idea tajba għal-futur hija dik eżattament preċiżament semmejt inti. Diku lista ta' xi 40 punt. 40 punt li aħna qed inħarsu roadmap għal tliet snin li ġejjin. U rigward imbagħad li dawk li jkollkom partnership strateġiċi, għasin tilbes il-baskla. U by the way, kull min jixtieq jisaqsi xi domanda fuq il-social media, ġifieri, nħeġġu l-dak li jkun jidħol fuq il-Facebook tagħna jew fuq il-YouTube u jgħadduna xi domandi hemmhekk. Ma nix ngħidu anke aħna fid-dinja tal-aqdiet volontarji, waħda mill-aktar affarijiet li jituna boost hija dejjem l-element ta' strategic partnerships. Kemm ma' entitajiet governattivi, kif ukoll entitajiet privati. Xi tgħidli fuq din Howard, forsi għandkom diġà xi pjanijiet rigward dawn it-tip ta' strategic partnerships. Bla dubju, kemm entitajiet pubbliċi kif ukoll privati, aħna bla dubju ħanħarsu lej strategic partners. F'kull settur għax nerġa' ngħidlek, timmaġin għandek l-industrija, mhux kulħadd jieħu gost bija l-kelma industrija, għax f'nies jaħsbu li meta tgħid industrija qed tnaqqas mill-valur tal-arti. Which is not the case. Ekku, fatti, kultant tabu, meta semmi tejt il-kelma. Specialment għal-nies, biex ikun fair. Li xogħolhom meta jqumu fil-ħodu mhuwiex da, imma bl-istess mod jagħtu l-istess enerġija u kontribut artistiku lej il-komunità u l-soċjetà iktar jiddarsu dik il-kelma industrija. Imma dik ir-realtà, l-industrija hija l-kappell. Dik ix-xi ħaġa li taħta għandek setturi differenti u taħt is-setturi għandek sottu setturi oħra, sab cultures u sab sectors oħra. Imma naħseb l-iktar ħaġa li lilna naħseb it-tina daqsxejn ta' viżjoni hija meta nisimgħu il-feedback mis-setturi kollha u flimkien meta tieħu il-feedback kollha u d-data tirrealizza. Bżonnijiet li hemm u hemm bżonnijiet f'kull settur ta' strategic partners kemm fil-privat u kemm dan. U tajjeb nitkellem daqsxejn, m'għandix I don't want to jump the gun, ma nitkellem daqsxejn x'qed jiġri barra wkoll. Jew x'qed jipprevedu li ħajġri barra. Kelli l-opportunità u anke kont lucky li tkellimt ma' nies pożizzjonijiet vera għolja. Djar ta' diski, f'entitajiet oħrajn, Disney Pictures, you name it. U kollha qed iħarsu fejn tista' tkun industrija ħames snin li ġejjin, 10 snin li ġejjin. Forsi din qed tkun xokka l-ħafna nies. Imma qed jipprevedu senarju fej brands
pal Coca-Cola, per eżempju, taf mhux biss tkun każ ta' endorsement jew sponsor għall-event, imma letteralment tagħmel dak l-artisti jew elementi kreattivi li forsi normalment isaqsu għall-sponsor u hekk. Tħares lihom bħala strategic partners in a more iktar dirett. Jiġifieri hawnhekk din nitkellmu fuq entità privata kummerċjali sewwa li qed ħares lilin fej is-settur kreattiv tista' tittappja fih. Però fl-istessin aħna rridu nqogħdu attenti huwa fejn kien dialogu li kellem ma' dawn in-nies li waqs li n-exploitjaw dik is-sitwazzjoni, jiġifieri we exploit that situation, ma żgħux nerġgħu imħarsa bħala settur dajef li aħna bil-forsi jiddependu minn dal-affarijiet, għax imbagħad ħadd ikrea lek problema wkoll għall-mod kif anki għamlet f'każijiet tal-mużika id-djar tad-diski. Fejn id-djar tad-diski timponilek u tajlek isma' le. Inti f'dik għall-kategorija biss tasa, jekk inti ma taqgħu l-kategorija, mela inti ma sax l-arti tiegħek m'għandix lok. Għax id-djar tad-diski bdew jaqgħu bil-mod il-mod u fl-aħħar mill-aħħar allura spiċċajna f'sitwazzjoni fejn is-settur indipendenti hawver u ha l-affarijiet f'idejh. Mela allura ċertu barriers sa ċertu stili bdew jinkisru. U id-demand and supply f'dal-każ had it over. Jiġifieri naħseb dik hija xi ħaġa li nħarġu lejha. U notajt ovvjament b'mod pożittiv l-input li tat l-MEIA immedjatament fuq l-element ta' l-edukazzjoni u l-element tal-iskejjel illi ta' biżejjed nitkellmu kemm il darba dan settur qalbna ħafna anke aħna bħala Electronic Music Malta u naħseb li hu settur li fih id-dinja tal-arti tista' wkoll ikollha biex ngħidu hekk bażi tal-konkrit kważi jekk kun ħaġa waħda mal-element kurrikulari edukattiv. Id-dinja qiegħda tinbidel, il-bżonnijiet li wieħed jittallem bl-amment ċertu affarijiet bis-sofistikazzjonijiet li għandna f'idejna qegħdin dejjem jonqsu allura l-element li wieħed jkollu creative thinking u kif l-arti u l-kultura tista' tgħin fl-iżvilupp tal-adolexxenti biex ngħidu hekk. Jista' jkun xi ħaġa li jassigura almenu pożizzjoni biex ngħidu hekk aktar fit-tul għad-dinja tal-arti. Hemm x'inhu maħsibijiet tiegħek ħawet fuq għalin. Nażżarda ngħid li dik hija waħda mill-problemi fondamentali li għandna. Aħna l-problemi qed naffaċċjaw l-industrija tagħna bħalissa tal-pandemija mhumiex biss direct hit mill-pandemija, imma hija wkoll influss jew domino effect over and above ta' problemi li qatt ma ndirizzajna fis-setturi tagħna. Ta' malajħa ngħidlek. Copyright, waħda minnhom. Il-fatt li m'għandniex laqas biss għandna mechanical royalty rate base għaw Malta stipulata. MCPS lokali. Laqas għandna PPL, jiġifieri għandna l-PRS, għandna problemi mal-PRS bil-mod il-mod nibdew nħarsu lejhom waħda wara l-oħra. Waħda hemm l-arts education, hemm affarijiet oħra ta' jiġifieri permessi, noise pollution, qas ngħidlek m'hemmx problemi. Li qatt ma ffaċċajna. Moħra hija l-edukazzjoni. Ma lek inti mill-ground up, it-tfalli tal-għajn. Aħna għal-jom il-kultura, jew creative sector, huwa extra curriculum, xi ħaġa żejda, xi ħaġa jekk forsi kollu ċans għaliha. Dik diġà bdejna bil-ħażin, diġà tgħidu messaġġ vera ħażin. Il-fatt li m'hawnx ċertu akkademji li anke ma jkomunikawx is-setturi flimkien u jagħmlu użu minn is-professjonisti wkoll biex anke jagħtu workshops u bħal dik ukoll hija problema. Kif semmejt inti l-arts education jiġifieri forsi ħaġa ma jafux ukoll. Jgħidu ma l-arts education kemm se forsi xi klassi ta' tallem il-pjano jew tallem klassi hekk. Hawn Malta kważi 12,000 student jiddependu fuq tidu sejħulhom extra curriculum, jiena sejħilhom xi ħaġa iżbaħ minn hekk. Imma dik ir-realtà, jiġifieri qegħdin x'qegħdin ngħidu aħna li kull student jew studenta, l-ġenituri tagħhom, qed titkellem issa fuq 3 nies daqqa waħda, jiddependu fuq din l-istruttura, tajjeb. Mela allura meta bdejna ħablu rasna kulħadd tox l-iskejjel, waħna u apparti l-iskejjel akademiċi, x'aħtet jaħseb fuq l-iskejjel l-oħra,
fuq il-mentorship, fuq tutorship, fuq ċertu trawim u ċertu talim li aħna natu lill-studenti li kollhom bżonn. U semmi professjonisti għal professjonisti għawek fejn nuqqas. Il-nuqqas fejn nitlu fl-isfera professjonisti hemm hemm nuqqas u void kbir. Going back li qed tgħid inti allura waħda mill-problemi hija, allura minħabba r-restrizzjonijiet li hawn imposti mill-Dipartiment tas-Saħħa li aħna dejjem supportjajnihom. X'nistgħu nagħmlu? Uħriġna aħna minn jedna lista protokoll għaddejnijom l-Departament tas-Saħħa, għaddejnijom l-Professur Xarmen Gawċi l-Inselmilla u l-team tagħha kollu, approvaw kollox istassija, implementawhom għall-iskejjel ukoll u tajjeb ngħidu wkoll, ħaġa oħra ma jafux. Ċertu skejjel tal-arti kienu tjoperaw fis-sajf, mhux għax huma jippikjaw l-iktar minn Ottubru l-hemm, imma għamlet tjoperaw fis-sajf u ma kienx hemm outbreak wieħed. U minn jekk huma ħadu prekazzjonijiet li kien hemm meħtieġa, imma aħna li rridu li mhux inti Edwin tqum fil-ħodu tara jtara, jina naf kemm għandhom siru l-affarijiet u jien ħana għandi xi hekk għax inti responsabbli. Jekk l-awtoritajiet mhux ħataraf li hemm bżonn ikun hemm strutturi li din l-industrija tiġi rikonoxxuta tal-industrija tal-ħin. U regolata wkoll. U regolata. Kif hemm industri oħrajn. Allura ħan baħtu. U l-art education, l-edukazzjoni tal-art hija waħda mill-pilastri li we never got right. U hemm bżonn, xiri, il-privat għamel sagrifiċi kbar, sagrifiċi kbar. U li qed isostni l-aktar daw il- tista' tgħid dal tat-tallim tal-arti. Mhux anke l-istat, jagħmel l-MCAS hemm affarijiet oħra ġifieri. Però hija l-mindset tagħna fejn tkun. Jekk aħna nibdew mill-premessa li ngħidu din extra curriculum mhux importanti daqs l-akkademja, taf kemm hawn studenti li huma ħa ngħidha kif inhi kif totalment disastru fis-suġġetti tal-matematika, tal-lin. Però mbagħad kif tmissilhom l-arti jibbrillaw. Mela inti għandek studenti tfal imsiken, all right? Li m'għandhomx konfidenza. Ġieli nsaqsu lil nifus ta' għalfejn meta tara tifel quddiem kamera hawn Malta. Kull rispett. Hekk. Palek hekk suċċass. Għalfejn ma titfa' kamera quddiem barrani għandu dik il-konfidenza kollha. Għax huma minn meta jkunu żgħar jagħtuhom dik il-konfidenza għax fejn inti tkun ma tkunx qed tibrilla f'xi ħaġa, tista' tibrilla f'xi ħaġa oħra u jagħtuha l-istess importanza. Ma nagħmlux dak l-istess ħaġa hawnhekk aħna. Ix inhi tista' tkun ġa speċifika bħal xi ħaġa mużika elettronika, sa xi ħaġa rock, teatrali, ix inhi. Kulħadd huwa tajjeb. Jew ħasbu u nemmnu li kulħadd jista' jimraħ f'xi ħaġa jekk jittieħed l-opportunità biex jimraħ fiha. U l-istissem il-mużika elettronika kien hawn xi jgħidut riċentement li l-pulizija waqfu xi DJs li kienu qed jaħdmu fi stabilimenti li huma ristoranti nies bil-qiegħda whatever. X'tista' tgħid li fuqha Howard dal-fenomen u dawn l-affarijiet li ġraw? Mhinix aware bl-ebda liġi, mhinix aware bl-ebda legal notice, mhinix aware mingħand ħadd l-ebda stabilement li qed jiġu dal-affarijiet. Imma batuli ħafna messaġġi. U naf biċċert li semmu il-belt mod partikolari, ġifieri, kien hemm mill-smajt dejjem, eġ nirrepedek li smajt. Ma mhux wet joftin qaluli. Pulizija kien jduru l-sabilimenti u joffquhom milli jkun hemm performance, jekk hux bżemm il-gitarra, jekk hux liħor, jekk hux keyboard, jekk hux DJ, mhux inhu. Jew inkella wissuhom u l-istabilimenti bdew iċemplu dawk in-nies li kienu ngaġġati, ġifieri dak it-tip, tammaġina inti qed mhux għandek idea, tkun ingaġġati l-ġimgħa jew is-sibt. U t-tlezzijat qabbel tiġi telefonata minn dak l-istabilment. Issa tiġix għax qed jgħidulna li aħjar le. Ma nuqta waħda. X'jiġifieri aħjar le? Jiġifieri inti tista' tiftaħ u qatt taparsi bari ma tbiħ il-crisps u allura tista' inti flokok kollok għaxar imwejjed tista' ddaffes ħamsa u tista' topera. U normalment li jkun hemm f'kantuniera xi ħadd idoq prekazzjonijiet tiegħu kollha jekk hux perspex u hekk ma jistax jopera. Hekk qegħdin ngħidu. Iġviri, di, allura di mu diskriminazzjoni, jina seħi la diskriminazzjoni assoluta din, u jekku vera ek, hemm bżonn u nagħti messaġġ hawnhekk li l-autoritajiet jieħdu passi immedjati fuq din, għax din hija diskriminazzjoni għalija. Għax aħna għandna dritt naħdmu, meta ngħid aħna fissem l-industrija kollha għandna dritt taħdem, però ma nistgħux noperaw. Infatti din kien hemm ukoll
diversi kontroversi niftakar ġew vinni fost l-oħrajn tal-kondotta li min qed jipperformi fil-xena tal-mużika elettronika dejjem jintalab illi wieħed jippreżenta insomma. U waslet l-ewwel domanda minn kollega tagħna Neil Hales. U għandu żewġ mistoqsijiet, Howard, ħad ibda bl-ewwel waħda, mbagħad wara nsaqsik it-tieni waħda. Mużiċisti u producers ta' ġeneri mhux kummerċjali ser ikollhom ukoll leħen u spazju li joffru r-rakkomandazzjoni tagħhom fl-assoċjazzjoni tal-MEIA. Bla dubju, 100%. Aħna kemm fl-events u anki fl-attivitajiet u anki fis-settur u anki fil-kumitat u anki tal-mużika hemm stili kollha rikonoxxuti. Ġifieri il-kumitat magħmul minn orkestrali sa choir sa electronic rock underground dak inlan u fej mhuwiex forsi xi ħadd mhux rappreżentat fil-sottokumitat tagħmel nies, membri għalhekk nies għalhekk għandhom ikunu membri biex iwasluna dal-affarijiet għax 100% jiġifieri aħna rridu nitlu fid-dettallu u fl-specifics ta' kull settur għax b'kull rispett. Inti l-ewwel tħares li l-affarijiet holistiċi u tikkrea domino effect li tipprova kemm tista' tasal għal kulħadd. Imma aħna rridu ħarsu lejn l-specifics ta' kull settur, għax dak li huwa ta' bżonn għall-electronic music, forsi mhux ta' bżonn għar-rock, u forsi mhux bżonn għat-teatru, u kulħadd għandu l-peak quarters tiegħu, jiġifieri kulħadd huwa differenti. So, bla dubju, 100%. Infatti, proprio fuq il-punt li qed tgħid, il-domanda, t-tieni domanda ta' Neil kienet proprja dawk l-artisti underground li għadhom ma jafux x'inhi l-MEIA. U jaħsbuha xi ħaġa biss għall-xena aktar mainstream, aktar kummerċjali, x'e tgħidilhom? Le, assolutament. L-MEIA mhijiex għal xi ħaġa totalment mainstream u kummerċjali. Hija 100% għal kulħadd, hija ċara fuq il-website tagħna, tantu hekk li meta tiġi biex tapplika. U għandek drop-downs, għandek lista ta' sieħa ta' affarijiet ta' kemm ġandr ta' mużika għand. Jekk inti student, jekk inti intermediate, jekk inti self-employed, jekk inti pala part-time. Ix-xini, jekk inti direttur ta' kumpanija, għandek 40 impjegati. Ir-rappreżentanza hija wiesa 100%. Ovvjament, min għandu xogħol u inkam dieħel mhix imkien ieħor u mhux qed jinkwieta bħalissa minn fejn ħaġib lejxin tiegħu, mhuwiex l-istess pożizzjoni li qiegħed xi ħadd li 100% jiddependi minn da, allura forsi minħabba hekk tinħass li allura il-professjonisti u dawk li huma self-employed jew kellha il-part-time tagħha huma primary huma bħalissa l-iktar li huma mweġġa u l-iktar li għandhom forsi vuxi forsi fis-social media. Imma l-an ta' l-association huwa way l-bot minn dak, jiġifieri lil-in minn dak kollu, mhux il-bot, huwa lil-in minn dak kollu, 100%. Infatti id-domanda li xtaqt insaqsik issa personali jiena hemm naħseb illi ovvjament bħal kull organizzazzjoni meta tkun qed tifforma għandek il-perjodu tal-bidu fejn inti qed tipprova tistruttura l-governanza tagħkom. Stajt ninnota li għandkom diversi sottokumitati li ovvjament jiftħu spektrum enormi. Però ovvjament naħseb fl-istess ħin qegħdin intom tirċievu barax sħiħ ta' suġġerimenti, barax sħiħ ta' enti jew kultant jien taf inti, allura naħseb li għandkom tridu tiffilja u daqsxejn. Se jkun hemm xi tip ta' naf li għadek kemm semmejt li ġejja issa laqgħa ġenerali dilwaqt. L-ewwel pass Howard naħseb ta' minn wieħed iżemmi illi biex wieħed isir membru tal-MEIA. U ma jrid jagħmel sempliċi irid immur fuq is-sit www.meia.org.mt għandek fej tapplika, jiġifieri l-application vera sempliċi. M'hemmx affarijiet kbar. Bħalissa m'hemmx miżata ħawa. Bħalissa m'hemmx miżata hija b'xejn. Aħna fl-IGM ovvjament issa ħanġibha però il-memberships. Bażika ġifieri xi ċoċatek nissa ngħid kemm jiġifieri. Imma letteralment biex nagħtuha dik l-istruttura li hija d-dinja tagħha u biex aħna nużaw il-fondi għal ċertu affarijiet. Tinsiex din hija entità volontarja assoluta, jiġifieri nħu minni li tliet xhur kważi full time fuqha din. U mhux jinbrista, ġifieri l-kumitat u sottokumitat u l-oħrajn. Mhijiex
tkun oversight kbira, tkun naħseb, anzi naħseb li tkun żball enormi. Jekk inħarsu lej l-association bħala xi ħaġa tal-professjonisti biss, jew tas-self-employed biss, jew ta' nies għax inti qed nifhem li hemm għalfej qed min jsejħilha forsi l-elementi kummerċjali għax mingħajr ma rridu u normalment hekk jiġri fid-dinja kollha. Mużika li iktar tkun tal-massa kummerċjali, iktar għandha ċans timraħ u tispiċċa fl-istat fej tkun viabli biex inti tkun il-professjoni tiegħek. Mentri n-niċċeċ l-oħra, speċjalment ġo gżira żgħira bħal Malta, hija kważi impossibbli li din tkun purament lejxin tiegħek. Allura fuq hekk dik nifhimha. Imma passi li rid tagħmel l-MEIA hija fej aħna l-vuċi tagħna internazzjonalment fej da konferenzi kollha li jsiru barra minn Malta. Li kemm il-darba nisimgħu? Kemm il-darba nisimgħu li jitla' nofsajlu plan l-awtoritajiet tal-gvern telgħu biex ibijaw il-Malta bħala turizmu u mbagħad hekk u batek kollox sew, kollox tajjeb, ma qatt ma nisimgħu. Qatt ma nisimgħu li telgħu grupp ta' nies jirrepreżenta l-Malta biex aħna jkun ir-rappreżentanti tagħna. Nagħti eżempju żgħir fil-mużika, għax din fl-aħħar mill-aħħar electronic music Malta u tajb u dak huwa li kien il-professjoni tiegħi fl-aħħar mill-aħħar il-mużika. F'konferenzi, pereżempju MIDEM, biex nsemmu xi ħaġa Southwest by Southwest, eċetera, eċetera, mħafna li issa sieħa. Tiskanta kemm tara pajjiżi bħall-Awstralja, bħall-Ingilterra, għandhom ikollhom stand enormi u tkun British, pereżempju stand, jew the Australian stand. Apparti li jkun hemm l-entitajiet privati bħal djar tad-diski kbar li għandhom saħħa jonk anke indipendenti għandhom saħħa biżżejjed biex ikollhom l-istand tagħhom. Imma dejjem ikun hemm ir-rappreżentanza tal-pajjiżi, dejjem. Aħna jrid ikollna l-istess ħaġa. Allura hemm aħna ħajkun qed nagħtu triq għal potenzjalment, jiġifieri fejn wieħed jista' jisfrutta realtà internazzjonalment, għan-niċċeċ li għaw Malta in-numri qatt ma jaslu fl-istat li inti tista' tasal biex di trendi. Li aħna u make sure li jkun hemm il-fondi għalihom hekk, iva, by all means. Imma li taqaf hemm għalihom laqasbiss it's on the table. Jiġifieri rridu nħarsu way il-bot minn hekk. Nerġa' naqgħada' xejn fuq l-AGM allura, Howard. Naħseb li se jkun hemm xi deadline date sakemm wieħed jista' jsir membru biex imbagħad forsi jiġi attendi l-AGM tagħkom għax huwa straordinarju ovvjament l-ewwel wieħed. L-AGM 27 ta' Ottubru suppost illum intbagħtet email il-membri kollha, blink, jekk mhux illum għadha fil-għodu, blink taw għall-membri issa ovvjament. Inti l-ewwel ħaġa trid tisir membru biex tirċievi l-link, inkella ma sax tirċivija. Blink mit Chamber of Commerce, għax aħna affiljati ma' Chamber of Commerce, u diħat tiġi b'mod uffiċjali jista' fl-IGM, li nagħtilhom grazzi għax vera għenuna. Fejn inti tkun tista' tapplika biex tkun tagħmel parti allura mill-IGM, għax imbagħad meta tiġi fil-webinar tiġi aċċettat biex tkun parti minn dak l-avveniment praticament. Jiġifieri jeħel l-ewwel ħaġa trid tissir membru tal-MEIA, minn hemm trid tibda. Howard, jien minn ħatiej domandi ma fadda li xi żjed ngħidlek, ma nafx x'tista' tgħid xi kummenti finali. Ara, nixtieq ngħid affarijiet żgħar. Waħda minnhom hija xi ħaġa li nara ta' bżonn hija le apparti li nħarsu li rrikupru, apparti li salvataġġ immedjat. Apparti l-rikupru li għandna bżonn biex aħna nagħmlu tajjeb għal losses kollha kbar li ilhom inna naqalgħu minn Marzu għal fatt li jenna wefqin minn Marzu. Apparti daw kollha, qiegħdu nħarsu wkoll f'realtajiet tan-new normal. Mela għandna x'nistgħu nagħmlu fin-new normal. Għandikom eżempju żgħir. Ħarġu l-vouchers. Great, inizjattiva tal-ġen kif kienet l-inizjattiva tajba għall-bini. Għal dik l-inċentiva. Però s-setturi tagħna ma gawdew assolutament xejn, qatt l-għasel. Il-fatt kellna business economy meeting, breakfast meeting u id-data u survey li pubblika Dr. Marmara, u qed biċċar li aħna 0.1% medin, ġifieri dik waħda.
Issa smajna fil-budget li hemm ħajkun hemm vouchers oħrajn. Kollox sok, qed ngħid, hija għalija idea brillanti għar-restaurants, għall-bars, għall-entitajiet oħrajn. Li dawi ma kienux wefqin, kienu joperaw. Kellhom nuqqas fi xogħol tal-hemm u għalhekk il-gvern qed jintervenni biex jgħin, apparti minn hekk biex tajjeb ngħid ukoll għax jitsew li fair. Li kienet jiġri is-savings tan-nies hawn Malta marru kważi żidu b'għaxar darbiet. Iġbira l-għura għvern r-disip wej, minn flok inti tħalli kollox il-bank, toħroġu minnem u t-għalli qastu zom. ċeħ, l-mek kollox tajjeb, għan r-disipu mot. Kif għahna u koll nikodanjaw xaħġa. U għem ideja li għaddeja f-moħki ta' electronic vouchers li nindirizzaw il-pjattaforma digitali. Mela aħna il-problema li għanna, pjattaforma digitali, il-konsumatur, il-pubbliku, in-nies, mhumiex imraw, mhumiex. M'għandhomx mentalità jridu jħarsu għaliha. Biss ngħid li YouTube, il-monetization ta' YouTube hi xi ħaġa li pajjiżi oħrajn ġrew bina. Isna, insomma, hemm għadux jitgħu dal-affarijiet. Imma is-social media nnifsu, il-pjattaformi diġitali, hija mod kif inti tagħmel l-attivitajiet, tagħmel proġetti mingħajr bi social distancing, mingħajr ma dikal fejn tagħmel kunċerti għan-nies maħabba l-istruzzjonijiet li għandek. Però ma nistgħux inkomplu nagħtu fight b'xejn lin-nies u bl-istess mod il-pubbliku m'għandux il-mentalità li ħallas għalihom. Allura f'dak il-każ għal dal-affarijiet qed ngħid, għax fuq attivitajiet hemm studju ieħor issa naqsam miegħek. Allura f'dak il-każ il-gvern jidħol tajjeb b'electronic vouchers biex in-nies jidraw li inti qed jagħmlu l-Italja dok ifħarġu skema vera tal-ġien tip ta' Netflix għal creative arts. Jidhom l-istess ħaġa u Malta b'subscription model sejħal li trid. Li il-konsumatur jibda jinduna li iva titħallas għaliha mhijiex b'xej dik hija proprjetà intellettwali. Inti meta titħorġu dar ta' persuna titħol għax tidnek titħol, ma sax titħol fih għax tkun qed tikser eliġi. Bl-istess mod hija l-arti u s-settru kreattiv hekk jaħdem l-attivitajiet. Kemm ħajkompli jkun l-attivitajiet b'xej? Tajjeb li jkollna wieħed New Year's Eve, tajjeb li jkollna wieħed tnejn oħra għall-pubbliku ġenerali forsi miskien ma jasalx. Però ma jistax ikun ikun attivitajiet b'xej unkomplu niddevalwaw l-arti, ma jistax ikun. Mela allura, dak il-mod, qed naqalgħu aħna minn kull naħħa, qed naqalgħuha mill-pubbliku li jaħseb li t-tortana li l-spread tal-virus hawn mhix hija li xtajt sat li ġara u kif nafu aħna għandna waqfin issa ġimgħat u n-numri telgħu żmielhom. Hemm il-biża' tan-nies. Il-mod kif in-nies ħajreġixxu u l-konsumatur ħajreġixxu wara li ħanneġu għan-normal u f'da żmien ngħidu jiena sejjaħlu transitorju. Ħanqogħdu nħarsu ma nagħmlu xejn jew insibu wej kif naħdmu. Però ma tax nagħmlu minnajr l-għajnuna u għajnuna professjonali, viżjoni professjonali mhux noħorġu b'iskemi f'ġieħ il-qaddisin li jagħtu li professjonist japplika u jgħidu li ma sax tapplika x'inti ħadd tagħmel profitt ħames sena oħra. Mhux ovvja, l-ħares ma jagħmilx profitt ħames sena oħra, mela aħna xi industry differenti minn ħadd ieħor. Xi jgħu lista ta' affarijiet Edwin nipprova ngħidlek li jekk inħarsu l quddiem irridu naraw short term, mid term u long term. Il-mid term u long term iġibu magħhom lista ta' affarijiet li jridu nibdlu magħhom, lista. Li affettwaw mill-iktar underground subcultures, l-iktar ħaġa kummerċjali hija wiesa u kull tip minn skultur xi ħadd sa u x'inhu photographer se jaħdu li trid. Xi ħaġa li verament tista' wkoll is-servi ta' ġid li meta jkollok assoċjazzjoni bħal din hija proprja li tiġġieled biex is-settur kummerċjali ma jew mainstream ma joħnoqx setturi li jkunu nqas kummerċjali però ovvjament il-kontenut artistiku. Ara dik hija bla dubju jkunu għoli ħafna. Hija argument li jiena ħobb inħares imma aħna uniċi fiha di m'aħniex uniċi fiha. Ir-realtà hija din li pajjiżi li s-subcultures tagħhom bl-ebda mod ma jiġu close laqqas fraka ta' dak li joffru il-mainstream cultures vis-a-vis il-supply and demand, imma meta jkollok pajjiż kbir, you can afford to do it, tista' tagħmilha. Pajjiż żgħar bħal tagħna, meta is-subculture qed tipprova u l-underground qed tipprova jsib way biex juhu nifs, allura dam miskien m'għandux ċans, m'għandux way. Jiġifieri eħe, b'dak il-mod, u to be fair, l-ACM għamlet ħafna.
Ej, sej, ma' nistafna l-ek, u ma' tanċa' nisa' professjonista, għal nkunu ċari, għal professjonista, ma' kienxem għal-mainstream, ġviri dik hija il-realtà. Allura, issa forse wasal iż-żmien li tuqas l-urġenzi xi jirrikjedu għall-għejxin tan-nies biex immexxu. Dan huwa domino fuq kbir, għax anki nitkellem fuq suppliers u service providers, dan huwa nies li meta aħna nħarsu u nħarsu lej il-prodott mużikali huwa tal-livell. Huwa tal-livell għaliex? Okej, għax hawn ħwienet qed jinvestu aktar iġibu l-prodotti għax tista' tixtrihom online. Għax tista' tagħmel hekk u tista' tagħmel hekk. Għax forsi hawn iktar flus il-but tan-nies. Imma il-suppliers li għandhom 30 ruħ, 20 ruħ impjegati magħhom, u għandhom loans ta' miljun, biex miljuni, eluf. In-nies professjonisti għandhom nies impjegati magħhom. Daw għandhom domino effect enormi fuq is-settur anke fuq in-niċċ l-oħrajn. Jiġifieri hija xi ħaġa, hija domino effect estensiv. Aħna is-settur dan jaffettwa il-hairdressers, jaffettwa minn il-ħwejjeġ għax jgħidulek li meta l-attivitajiet waqgħu Malta in-negozju tagħhom miet. Jiġifieri aħseb wara kemm is-settur innifsu stess jikkrea domino effect u aħna dik li rridu nagħmlu l-MEIA huwa lek importanti li jkollna l-membri rappreżentati across. Biex aħna meta nifmu u naraw kollox id-data kollox, taw ħaġa nikrjaw network biex is-settur tad-dawl ikun jaf x'qed jagħmel tas-sound, is-settur tat-teatru ikun jaf x'qed jagħmel tal-mużika, tal-mużika ikun jaf x'qed jagħmel tas-sfin u flimkien jistgħu jikkomunikaw aħjar u jgħinu xulxin ukoll. Għax dik oħra li ma tantx nagħmlu forsi aħna ġieli, ma tantx ngħinu xulxin. So jiena dejjem kont fan tal-collaborations minn dejjem u dejjem ħaddan dat-tip ta' nagħti nkun għamil naħdem nagħtihom isma' jippruvaw nagħtu ċans għalaw nemmen fiha mhux biex ngħidlek biex ngħidhem għax verament inħossha. Imma din hija kultant tendenza wkoll tagħna l-Maltin illi minflok nippruvaw ngħinu xulxin kultant nagħmlu affarijiet li jistgħu jikkonfliktijaw ma' xuxin u anka il-forum li forsi jkunaw varjetà ta' kontenut li jkun spredjat u li fejn il-kontenut jkun simili kam jista' jkun ġifir varjetà ta' kontenut jista' jkun at the same time. Allura bniedem ikollu varjetà li hija ngħidu fil-peak seasons speċjalment imma mbagħad fejn ikollok kontenut li jkun simili tajjeb li jkun spredjat ukoll. 100%. U aħna żgur Edwin li ilha tiġri ħafna ma nistgħux nikkompetu mal-gvern iktar. Din hija tkun problema kbira. Is-settur privat, il-gvern, l-istat, irid ikun hemm biex jagħti faċilità, biex jagħtihom jagħtina l-għodda kollha biex aħna naħdmu, jneħħi l-burokrazija minn hemm, jgħin fejn aħna ma naslux, imma titkun tagħmilha b'mod kawt. Immaġina intom, Electronic Voting Malta, ħad tagħmlu festival. Għada, il-gvern hum jgħid ara. Bagħad aħna ħanagħmel festival għax u jagħmilha tleġimat warajkom. Mhux hekk għandha ssir. Il-gvern qed jagħmel ukoll jgħidu isma' qed nieħdu feedback li hemm bżonn hawn xi ħadd fis-settur interessat jagħmel aħna l-istinejnu. Aw allura tiġu intkom l-oħrajn u tagħmlu għad il-festival. Fin-nuqqas ta' hekk hemmhekk jintervjeni l-gvern. Hemmhekk iva. Imma mhux naqbdu u nivvintaw attivitajiet kulħadd fuq xulxin. U aħna l-privati kompeti kontra l-istat, ma tistax ta' min sens. So, mhux m'hiex ikun kritiku ta' gvern jew ta' gvern ieħor, hija politika ġenerali li ġejja minn nuqqas ta' narrativa pubblika. Ta' fuq kollox hija nuqqas ta' rappreżentanza ta' din l-industrija. Għalhekk għalhekk dejjem. Għax l-aħħar mill-aħħar. Nippunta lejn. X'imkien trid tibda ġifieri u kultant dawn l-affarijiet kull ma trid tħares lejn pajjiżi oħrajn fejn dawn l-affarijiet huma maniġjati b'mod differenti. Take it for granted kważi. Kważi tgħid kif l-Ingilterra kif jaħdmu jew per eżempju. Anki ħlas. Jiġifieri l-Italja għandhom unions u hekk li inti jekk int engineer, producer, jekk hemm dan huwa threshold ta' rekomandazzjonijiet. Ferfat aħna ġejna b'idea fil-kumitat li nikkrew MEIA standard. Ħafna nies saqsewni meta talabna il-feedback biex aħna sa noħorġu u nippreżentaw il-roadmap ta' għat-list li ġejjin, mis-setturi kollha. Ħaġa li rajt komuni ħafna jiena kien il-bżonn biex nindirizzaw kontratti u kif isir iħlas. Jiena nemmen li aħna ma naqgħadx interferixxu jekk xi ħadd irid jitlobha 10,000, 2,000
mija, jew whatever. Però għandura moħħamot ieħor billi ħan nirrekomendaw MEIA standard ta' ċertu fajt bażiċi f'kuntratt li jidu jsiru, anke ċertu ħlas kif isir. Biex ħadd ma jabbuża lil ħadd. Għax isiru ħafna abbużi, Edwin, u aħna frott, l-industrija tagħna hija frott ta' mentalità ta' divide and rule li għax hija industrija kompetittiva, hija industrija xi ambizzjuża ġieli u l-artist moħħu daqsxejn jaħseb daqsxejn differenti minn moħħ forsi akademiku ġieli. Allura aħna diġi tużata kontrina. U wara tajna messaġġ ċar li mhux qed nidu aktar kontrina. Aħna maqodin, jiġifieri across minn kull stil, minn kull ħaġa, minn kull anglu, minn kull politiku, kulur, razza, kemmx differenza assolutament. U ma nix u xi ħaġa l-oħra li għad tajjan bħala President, m'iniex ħanħalli li aġendi personali jinterferixxu, meta tilbes kappell tal-MEIA, titħares lej kulħadd, meta inti mbagħad tilbes kappell individwali, kulħadd tħares lej l-interessi tiegħu, fajn, mhux problema. Ma nafx kemm xi domandi oħra. Iva, ġannis għall-budget, jibgħat inna for future physically attended events, knowing the limitation in the audience sizes of the local scene. Would MEIA look at to cross-collaborating between different disciplines to create a balanced events calendar? U forsi, laqet nitkellmu forsi għadek kemm. 100%. Waħda mill-affarijiet li oħra, proposta oħra li għana proponu fil-GM hija calendar of events publika li għana kulħadd ikun jaf x'qed jiġri. Palissa dik il-calendar of events qisha tajja aktar lejn il-mainstreams lejn dawk it-top ones. Right? Issa hekk qed tidher l-affari. Imma aħna fejn ngħidu? Fejn nafu li hemm niċċa hemm tu for eżempju hemm niċċa ta' turiżmu. Li forse ħadd ma jobsor għalihom, se jkunx climbing, jekkux affarijiet li ma taħsebhomx normali, jiġifieri l-pajjiż tagħna tajjeb ħares lej niċċeġ ukoll dal-affarijiet anki fejn tidħol turiżmu, imma biex inti tagħmilhom biex dawn l-affarijiet tagħmilhom b'mod li qed tukxer forma ta' riżultat, irid ikun hemm ir-riżorsi u irid ikun hemm il-pjattaforma pubblika li titwassal mbagħad għas-settur internazzjonali. Strateġija Howard li wieħed jibda jieħuġ ammont ta' snin u li jkun hemm ġal pjan tal-kalendarju minn ammont ta' żmien qabel forsi. Oħra, qed niftakar kollox. Ħaġa li ma jifhmux in-nies, inti qed tagħmel proġett. Is-settur tagħna mhuwiex okej minn għadha tistgħu toperaw tlaqna operaw, l-ewwel trid tagħmel tikkrea. Mela inti biex tikkrea, trid tara min ħad ikkrea, trid tieħu l-ħin biex tikkrea. Tittara l-fondi kif ħaġiba u kif ħassosni dik il-kreazzjoni tiegħek u għamilta. Jekkux attività, jekkux proġett mużikali, teatrali, daw l-affarijiet jieħdu ġieli minn ġimgħa, xarejn sa sena. Allura, inti minista tippreppara, jekk inti minista mhux ħadd taffaċċja dis-sitwazzjoni, meta minalina li ħaġiba normali na sajf li ġej, ħajkolna problema ta' kontenut, xorta waħda. Jiġri dik hija. Ora, inti issa tittejn, issa tittinċentiva, issa tittat l-injection biex inti meta forsi niġu għal-normal naslu għal dik il-realtà. Ma dik hija problema minn dak il-att. Mill-komment li daħal issa dwar attivitajiet meta niġu għal-normal forsi jekkux mitruħ, tliet mitruħ, elf, ix inhi, il-calendar of events żgur ħajjin minn dak il-att. U aħna lina l-varjetà hija importanti għax. You know, jieflaħa mill-aħħar. Infatti, Howard, għalhekk semmejt l-element ta' strategic partnerships mal-MTA, ma' dawn l-entitajiet li kif qed tgħid inti jikkompetu. Waħda mill-affarijiet li tkellimt mal-MTA hija din. Per eżempju, okej, ħarġu ħan ħodha minnħu pass lura. Ir-rekomandazzjonijiet biex il-mod kif joħorġu l-funds, mod iktar trasparenti naħseb qed jaħdmu fuqha, naħseb għamlu, implementaw affarijiet għall-aħjar, però fadal. U għawdi koħra, li għanna ma t-tanni kritika, mux jett namlu xie agenda jow xie ħagġa, mux rispettivament. Ma t-tanni għamlu xie ħagġa, kħax għanna rridu għall-aħjar s-settur tagħna. U emmek, importanti li kullħat jiġi on board, mux għax inti taħseb li jett ħossu kultart li għax parissa, per eżempju, jek jem il-gvern u għagvern laburissa, allura, tu ma membri laburissi jgħidu li ma jgħamlu l-kommenta xie jgħat kontra gvern, le. Dik hija mentalità kompletament ħażina. U minnu il-politika di tkun oltre minn hekk.
U mal-MTA għadam laffajiet kienet li appart li aħna naħsbu li minn istess April, minn istess kważi sajf li ġej, aħna xi jkun hemm it-tibdijiet fir-realtà. Allura rridu verament inħarsu lej font b'saħħtu jekk ħanitlu lej is-sajf u li lil minn hemm. Tajb li kuna dialogu u workshops mal-MTA biex anki huma jispjegawna l-viżjoni tagħhom. Ejja ngħidu l-argument biex tafhimni ta' ejja ngħidu l-viżjoni tal-MTA hija biex jattiraw nis mill-Ġappun, per eżempju. Mela, tajjeb li aħna s-settu kreativ tagħna jkun jaf biha din, ħalli forsi jaf ta' mużika ta' appella għal dak it-tip ta' turizmu u jew tip ta' attivitajiet li jagħmel sens. Jiġri hija katina li tixxellugi qiegħed tkun taf it-tagħmilliet li minn hija kontinwament bej is-setturi, bej il-privat u l-gvern u l-awtoritajiet ukoll. And that is the only way li kollok. Din hija l-unika soluzzjoni. Għax Edwin, il-tħabbir, il-mod li kif taħarsu lejja globalment l-industrija as a whole, holistikament, kulħadd qed jara diżastri għat l-snin li ġejjin. Jiġifieri aħna maħniex vera we're an island, maħna parti minn globalization. Waħda mill-konverzazzjoniet li kellna nhar il-ħamis li ġejja nkunu nistgħu nitkellmu. Anka mal elementa copyright u tal-liġi drittijiet tal-artisti, speċjalment dal-żminijiet, hija li proprja l-ikbar impatt issa ħajjiġi kif l-effetti tal-pandemija ħajnħassu, ġifieri fix-xena tal-royalties u dawk il-festivals li issa m'għadhomx ma sar xejn minnhom u dak l-inkam li kellhom il-writers, ġif dawn huma full-time, ħajjibda jinħass verament id-daqqa, infatti bdejna nitkellmu. Għara jim maħobx jina. Fi xxur li ġejjien. Maħobx. Għek kif jaddri ċiklus ħieħ tal-Covid. 100%. Jim maħobx noħlom fl-arja u farijiet li ma jtwetqux. Ma waħda mill affarijiet li kontet nħajs li għavere mod viċin ħafna kienet il-blockchain. U issa għandna bżon nħarġu is-settru kreattiv tagħna biex jagħmel li jista' biex jisfrutta. Mis-saħna, ġiviri safejna fien, kem l-i gaming, l-IT u l-blockchain kienu fl-adba tagħna. Tajjeb? Mela allura waħda mill-proposti tal-budget li għamilna kienet task biex jiġi kreat task force ta' nofs miljon euro biex l-i gaming u l-i sector flimkien ma' settu kreattiv jingħaqad u jara kif jista' jisfrutta l-virtual augmented technology, etc., etc., etc. Magħha hemm il-blockchain ukoll. Smart contracts kif jingħataw fil-blockchain, ma nix nekken sema komplikata, forsi mux kħata għajfim, mida l-istat, u forsi mux il-lok l-najda din, imma kemm nsemmija ftit ta' fuq ġifieri. Smart contracts fil-dinja tal-blockchain jigarantixxu il-royalties u ħlas ta' kif, u l-mod kif jiġu nferxa il-royalties u ħlas kif jaslu għand il-creators, jisiru mod immedjat. Oltre minn hekk, hemm xi ħaġa li fil-blockchain li palissa qed jaħdem fuqha hija l-MPEG 21. Jiġifieri hija format li tikkombatti il-digi marking, waterproof marking, jiġifieri fi aħna wara problemi li għandna meta inti diska. Il-mod kif tiġi shared on social media, sakemm tasal inti konsumaturi kollha, it-traċċa tagħha titlifa. U tiġri fil-films u tiġri f'kollox. Sewwa, allura il-proprjetà intellettwali ma aħna bħala nies kreattivi, ma ħniġ ikunu kreattivi biżejjed jew proattivi biżejjed biex din ikkombattuha. Il-blockchain hija pjattaforma li lilna tista' tgħinna nikkombattuha li. L-oħra, it-telet waħda, l-iktar waħda li hija l-qalbi imma daqs xejn fl-arja, kif aħna nistgħu inġelu il-konsumatur jiġi partnership diretti ma dak li qed jikkrea, ma kreatur. U blitu l-mod kif tagħmel dal-affarijiet, dik tista' ssir. Jiġifieri apparti lej private sponsorship, affarijiet oħra u fondi pubbliċi u hekk. Immaġina crowdfunding on steroids, biex nagħtik idea. Crowdfunding on steroids. U din kelli l-opportunità li kelli laqgħa virtwali ma' Imogen Heap u nies oħra li qed jaħdmu fuq xi ħaġa, qed jaħdmu fuq xi ħaġa interessanti ħafna mal-issa ma sa xin semmi dwar il-creative passport digitali. U allura oltre il-problemi biss aħna jridu nħarsu
fejn ħa tkun l-industrija fa' xi sinu ħames snin wara? Għana dejjem ħa nkunu reactive, jiġifieri sentej wara, ħames snin wara, jew nistgħu nużaw da' żmien cleverly biex literalment nkunu hemm minn ta' quddiem. La literalment daw qegħdin fl-qadba tagħna u għandna daqshekk nies tajbinhom ħarġa hawnhekk hawn Malta kemm barranin u kemm lokali. Inħarġ lejha holistiku xi ħaġa bħal din. Verament flok titlaq timxi titlaq tiġri mill-ewwel u tkun ġa preparat. Ħawedin nirringrazzjak tal-li ġejt din l-attività tagħna ta' Circus ta' dis-sena, ovvjament nixtieq lek nawguralek ovvjament f'dan ir-rwol u nħeġġeġ lis-semmija kollha lil min qed jiffollow jana biex jissieħbu fl-MEIA dejjem huwa pożittiv li inti tkun f'organizzazzjoni bħal din għaliex hekk tkun tista' semma leħnek. Jekk l-unika way li aħna nistgħu nibbilanċjaw l-associations l-oħrajn. Inutli ngorru, inutli ngorru fuq l-ambjent, fuq hekk. Ma fl-aħħar mill-aħħar jiddependi mill-individwi privati biex jingħaqdu flimkien jagħmlu xi ħaġa fejn hemm nuqqasijiet. Għax fejn tajjeb inkomplu nibnu fuqu. Jien ixtieq nagħti nħol l-opportunità Edwin li nawguralek anke fl-Electronic Music Malta. Grazie. Naħseb hija attiva verament bżonn juża u tista' tiffjorixxi f'affarijiet oħra. Verswas, u nagħti l-appell in-nies li forsi toħossuhom għax irċivejna messaġġi ta' depressjoni minn ħafna minn membri tagħna biex nerġa' ngħidilhom ma jaqtawx qalbhom, jagħmlu korraġġ. Dawk in-nies li għadhom ma sarux membri li jagħmlu hekk, li jagħmlu mezz li jsiru membri, ħalli jkunu dejjem informati bl-emails li nibagħtu u bis-social media u aħna fl-aħħar mill-ħarġ qegħdin hemm biex nipproteġu l-membri tagħna kollha. Allura bekk inħeġġeġhom u nispera li l-awtoritajiet jagħtu l-importanza xierqa għal da' settur tant importanti. Grazzi. Grazzi Howard, grazzi lilkom tal-li segwejtuna u aħna nagħmlu appuntament magħkom għalgħada fis-sitta u nofsal għal appuntamenti oħra, diskussjoni oħra tid-darba l-istorja tal-mużika elettronika prodotta f'Malta ma' Mike Buġej u Tony Sant. Mela narawkom għada. Grazzi ħafna.